Iż-żgħażagħ qed jażlu lill-Partit Nazzjonalista. Dan huwa sinjal ċar li l-Partit Nazzjonalista reġa' sar id-dar naturali taż-żgħażagħ tagħna. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borċ, il-ħadd f'attività politika fin-Natura Għawdex fejn kompla jiltaqa' man-nies u jwassal il-viżjoni tiegħu għall-Partit Nazzjonalista u għall-poplu Malti Wawċi kollu. Aħna ħankomplu nikkonvinċu. Aħna nibqgħu niġru fit-toroq tagħna, fl-iskejjel tagħna, fil-pjazzett tagħna, inħabtu l-bibien, niltaqgħu man-negozji, mal-familji, maż-żgħażagħ, mal-anzjani u nikkonvinċu li il-politika taż-żgħar, il-politika tan-nies hija l-politika li trebħek. Fid-dawl tas-surveys li għadhom kemm ġew ippubblikati, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borċ tenna li dawn is-sondaġġi u maturja ċara li persuni bejn 16 u 35 sena, il-maġġoranza minnhom kollha għażlu lill-Partit Nazzjonalista. Da survey qed juri biċ-ċar illi dak illi flimkien għamilna ġol Gżira Awċija u erġajna għamilna l-Għawdex id-dar tal-Partit Nazzjonalista bdejna ħossuha ġo Malta kollha ħbieb. Iġifieri dan huwa xi ħaġa li lilna għandha timlina b'kuraġġ u determinazzjoni u enerġija. Propju f'Għawdex il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borċ spjega li taħt Gvern Nazzjonalista Għawdex għandu jsir verament ċentru ta' innovazzjoni u intrapriża dan permezz ta' investiment akbar fl-edukazzjoni postsekondarja u terzjarja biex l-Awċin ma jkollhomx bil-fors jaqsmu lejn Malta biex jistudjaw. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borċ tenna li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħti serħan il-moħħ lill-anzjani kollha biex meta jiġu bżonn servizzi ta' saħħa isibuhom ta' kwalità li jixirqilhom. Il-kap tenna li l-Partit Nazzjonalista f'Għawdex se jkun qed jagħmel sptar li joffri il-faċilitajiet kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li Gvern Nazzjonalista jiftaħ djar tal-anzjani f'kull lokalità biex ikollhom l-aqwa servizz li jixraqilhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-interkonnettività bejn Malta u Għawdex hija priorità. Stqar li taħt Gvern Nazzjonalista se jkun qiegħed jerġa' jiżdied il-vapur tal-merkanzija li se jgħin biex inaqqas mit-traffiku f'Malta u jagħti aktar effiċjenza lil merkanzija u lil kummerċ minn Malta għal Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li s-settur agrikolu huwa t-tieni l-ikbar niċċa ekonomika għal Gżira Awċija. L-agrikoltura u s-sajd huma parti essenzjali minn dak li għamilna Maltin u Għawċin. Elix Borċ spjega li Gvern ġdid Nazzjonalista minn barra li jara li Għawdex ikollu sptar modern jaraw ukoll li s-saħħa ġenerali terġa' ssir priorità tal-Gvern. Kien għalhekk li fix-shadow cabinet tiegħu ħatar żewġ kelliema ġodda, wieħed għal kura preventiva u ieħor għan neurodiversità. Tiġi meta tiġi l-elezzjoni, aħna ħankunu determinati illi nagħtu lil Malta u Għawdex partit rebbieħ. Viva Malta u viva l-Partit Nazzjonalista tiegħi! Preżenti għal din l-attività politika kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello kif ukoll numru ta' deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista.